Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom għal podcast ieħor, llum magħna għandna lil-Liz Runza. Liz hija ħabiba tagħna wkoll. Mhux hekk Liz. Insellem lilkom, nirringrazzjakom tal-istadina u xejn. Nisperaw li minn dal-ħin se joħroġ ċeba ġid, M'għandix dubju jien. M'għandix dubju. Liz, għajdilna xi ħaġa żgħira fuqek. Mela xi ħaġa żgħira fuq. Introduction. Għandi 43 sena l-lum il-ġurnata. Lajbierek ma jidrolekx, Grazzi. Sigrit, ħafna il-mawġita tajba. Xogħli huwa ta' hairdresser u ovvjament għażilt din il-karriera għaliex ovvjament inħobb ħafna nintaqa' man-nies. Għajdilhom fejn hu l-salon ukoll. U fl-istess nkun kreattiva sewwa inħobb ħafna l-ħajja. ħafna l-ħajja. U xej, fil-verità, nemmen li kull ġurnata hija episodju ġdid fejn aħna niċċelebraw lil nfusna b'dak li tallimna, b'dak li se nitgħallmu. Taf kif dan huwa perkors, ma nafux meta se jieqa', bħalma ma nafux meta beda. Ekku. Kif kienet il-ġurney tiegħek? Sorry? Kif kienet il-ġurney tiegħek? Kif kien il-ġurney tiegħi? Ma nistax li kien ġurney ħafif, mitwelid. Illa li s'issa ngħid il-verità kemm inni għaddejja ħajja, diġà kont se nitlaq lid-darbiet. ġa kont se nitlaq lid-darbiet. U l-ħaġa taf x'inhi, meta ħafna nies jistaqsuni imma inti xi ġibek daqshekk pożittiva. L-ħaġa nammetti li mhux dejjem kont persuna pożittiva, illa lix meta inti tinnom fil-ġen li tintaqa' miegħu fil-ħajja mhux dejjem tkun pożittiva. Ħafna drabi dejjem nispiċċaw ngħidu għaliex jien. Sewwa, l-ewwel domanda hija għaliex jien. Rambagħad inti tpoġġi bil-qiegħda għaliex jien, tiftaħ il-kaxxa, what tibda tgħid? Nalla kont jien, taf kif? Però iva niftakar ġifieri li mill-bidunet ta' 3 xhur nofs kont se nitlaq jiena ta' tarbija li kont. Għadni, mbagħad 10 snin, tu ta' kelli 33 sena. Imma ma jimpurtax li ktib għadni u nispera li ndum. Kombinazzjoni għax inti semmejt għaliex jien. Kombinazzjoni reċenti għadni kemm rajt film, Soul on Fire. Nirrakkomandah il-kulħadd. Insa ġifieri l-konnotazzjoni reliġjuża li fih u dak l-affarijiet imma jekk tieħdu fuq dik il-mistoqsija ta' why me għaliex jien. Dik tagħmel sens ħafna għaliex jien, kulħadd teżaqsi għaliex jien. Ma temmen li you have a life purpose, ġifieri hemm xi ħaġa illi għaliex Liz, għaliex int, għaliex ġejt inti. Jiena personalment bħala persuna dejjem emment illi d-destin tagħna min jemmen li d-destin tagħna jinkiteb ma li nitwildu, anzi nitwildu b'destin miktub. Jiena bil-kontra. Bravo. Jiena bil-kontra, fil-fatt kienet xi ħaġa miktuba lil il-ġurnata mottija, però ovvjament ħatibqa' alla volja mottija. I create my own destiny. Proset. Jien nikkrea d-destin tiegħi għalfejn. Meta inti titwieled ovvjament ħatibda tgħaddi minn dawn l-esperjenzi
moħħok għandu saħħa u s-seta illi jiddeċidi x'se tagħmel bl-esperjenza. Għalmeni jiena hekk nemmen għax jiena għamilt u hekk nibqa' nagħmel. Fis-sens ta' tista' tagħżel l-esperjenza tħallija tħallmek jew tħallija tkissrek il-konvent li kollha kemm aħna kellna xi esperjenza wara li jew tallatna jew niżlitna. Sewa però trid il-ħaġa li d-destin jitwilet miegħek u miskit jaħasra. Dik tal-miskin, dik tal-jaħasra, dik li titħassar lilek innifsek, taf kif pull up your socks. Taf kif literalment jitfellilek innifsek ġo ħafra. Eżatt. U tagħmel x'tagħmel. Kulħadd kien hemm ta' xi darba jew oħra ta' ġifieri. Kulħadd jeddi minnha. Bil-fors, inkella ma tkunx il-ħajja, Taf kif. U ħaġa oħra, jiena nemmen ukoll li l-moħħ għandu s-seta li dak li jaħseb jattira. Fatt kont ħansaqsik fuqha. Il-manifestazzjoni għalik li timmanifesta. Xi tfisser għalik? Temmen biha nimmaġina. Manifestazzjoni o manifestation, the laws of attraction, fil-verità nħoss li bħala umani għat marċifejna biżejjed edukazzjoni, biżejjed talim sabiex nifmu kemm moħħna huwa potenti. Aħna dejjem tallimna illi għandna l-ġisem, għandna l-qalb, tippompja d-dem biex il-ġisem iżomm ħaj. Fil-verità ħafna drabi ninsew kemm moħħna għandu poter fuq il-ħajja kollha. Fil-fatt, meta nitwildu meta mmutu, we are certified we're dead when we are brain dead. Mhux meta tiqa' fil-qalb. Il-moħħ għandu l-ikbar seta'. Mela, xirrit ngħid biha ġin? Irrid ngħid biha li meta l-moħħ jaħseb xi ħaġa tajba jew ħażina, sija ħażina sija tajba. Tiġri, literalment, aktar ma taħseb fuq xi ħaġa, fil-fatt inti tinduna, taf ma tiġrilek x'ovvjament mhux ħadd jiġrilek dakinhar, mhux ħadd jiġrilek ġimgħa wara, inti tibda tinduna, sewwa inti ħadd tibda tinduna li sekwenza ta' kif ġraw l-affarijiet u di ġrat li milux ġifieri, għalkemm ġrat li kemm il-darba. Għax biex bil-qeda nitkellem fuqha, xi kultant għandi ħafna niwonderja literalment ninsa dak il-qeda ngħid. Ma tinfakkar li l-nifsi, li bol, kalma, surrender. Għalfej qed tippanikja, għalfej qed tiġi ansjuża, taf kif literalment il-moħħ ħajitrasmetti l-enerġija biex jirċievi dak li hu lesta lih. U dak li ma tirċivix, għax appuntu ma m'intix lest jew lesta lih. M'intix qed tivvibra fuq dik il-frekwenza, m'intix intjun. Qed tifhimni? L-uman huwa sors ta' enerġija, ġifieri literalment daqqa l-fuq daqqa l-isfel u għal xejn noqogħdu ngħidu ara pereżempju din ħaġa ma ġratx għadha għalfejn għax appuntu m'intix lesta liha. Eżatt. Mhux mhux se tirċivija għax m'intix lest biex tirċivija. Eżatt. You have to act. Ara, jien meta jsaqsuni fuq manifestation xi tfisser. Jien inħobb intihom dak l-eżempju ta' qabel ma norqdu. Eżatt. Inti meta tkun ħatorqod x'tagħmel? Tintafa' rasek fuq l-imħadda u talaq għajnejk. Ġvinti qed tipprepara lilek innifsek qed tipprepara l-ġismek biex torqod. Eventually x'ħajġri ħatorqod. Eżatt. Sekk inti tixtieq timmanifesta xi ħaġa. Imma you're not walking towards it. Grazzi. Sewwa bil-Malti ngħidu ejn ruħek ħalli Alla jgħinek ukoll jgħidilek. Fil-fatt kont se ngħidilek jiena meta konna żgħar x'kienu jgħidulna. Ejn ruħek biex Alla jgħinek issa. Min jemmen falla, min jemmen f'Budda, min jemmen fl-enerġija, min jemmen fl-issilel, pero inti titkun, meta qegħdin ngħidu dik awtomatikalment anke tgħidha ħadd tħoss l-enerġija li jekk min tista' tiċċaqlaq, mhux ħadd tagħmel xejn. Tagħmel xejn, tistennix il-bajtra taqaf ħalqek u jgħidulek. Ma għalkemm il-Malti jgħid xi ħaġa ħażina ħafna il ma toġobnix jien. Ġieli kon nismaħħa jgħidu aħseb il-ħażin ħalli t-tajjeb ma jonqos. Iva dik oħra dik xaġa qatt ma sajt nifhimha. Illa li jekk jiena naħseb fil-ħażin awtomatikament ħanġib in-negattiv. If I'm thinking negative, what am I inviting? Eżatt, però ġieli kien hemm nies li saqsewni u jgħidu li kif titkellem fuq manifestation
Umbat inti dejjem titkellem fuq preparedness, ġifieri dejjem tkun preparat. Inti awtomatikament qed taħseb fil-negattiv. Jiena ngħidlek differenti, jiena ngħidlek li jiena ma naħsibx fil-negattiv, jiena ngħidlek li always be prepared. Eżatt. Sewwa? Eżatt. Ħallindi eventuality aħna ngħidu minnu bħal li nsejħu lil nfusna preppers. Eżatt. When shit hits the fan ngħidu, when shit hits the fan. Sewwa inti tkun preparat. Eżatt. Issa tajli, allura inti jekk jien ħammun nitlawdex pereżempju u ngħid għandillak iġbut mimli. Ma nħux l-isperwi li nħalli ikolli fejn nitfa' basketi. Għax naħodha for granted li ma ħajġri xejn. U ma preparajtx ruħek. Ma preparajtx ruħek. Awtomatikament qed tistieden dak li inti kont qed tipprova tevita. Għax din hija paradoss. Hija paradoss. Rajtek, għat inti stess, stidint. Il-fatt li ma ħsibx li inti ma manifestajtx, tħalli fidej xi ħaġa oħra fidej inti li ħadd iddeċidi għalik. Sewwa? Ekku. Għal xejn indom nduru magħha din. Again, mhux kollha lesti nifhmuha u mhux kollha lesti naċċettawha. Għax mhux kollha qegħdin fl-istess punt ta' ħajjitna miftuħin biex taf kif insammu. Ekku. Li mhix ħaġa ħażina lanqas illa li kulħadd qiegħed f'fad differenti u kulħadd tajjeb. Sewwa? Ekku. Dak li bdejt tajt fil-bidu tad-destin li l-bniedem ma jitwilix bid-destin, jiena ma nemminix tali. Le, qatt m'emminta. X'inti dejjem għandek il-life choices sewwa kull sekonda li tgħaddi għandek tieħu deċiżjonijiet. Eżatt. Anti awtomatikament il-ktieb inti qed tiktbu. Eżatt. Diary inti qed tiktbu mhux qed jagħmlulek ħadd ieħor. Però on the other hand għalhekk hija paradoss kbir di li nemmen illi kulħadd għandu postu fid-dinja biex kif tajtem iwettaq. Grazzi. His fate. Grazzi. Ngħidu fate. Grazzi. So fate mhux fidi, his fate aw Diki. jekk tittajlu d-destin. Diki. Imma ma jfissirx il-destin huwa tiegħi, jaf ikun dak ix-xi ħaġa li qed nagħmel jiena qed ninfluwenza l ħadd ieħor. Dik u fil-fatt meta l-ewwel ħanerġa' ndur naqra lura malli l-bdejt tgħidli il-purpose tal-ħajja. Jiena dejjem nemmen li aħna ġejna f'din id-dimensjoni biex nħallu din id-dinja fiżika aħjar milli sibnija. Dejjem. Issa jew bemil, jew b'xaġa li għadna, jew b'xaġa li tajna. Meta ngħid b'xaġa li tajna, l-uman għandu ħabta jorbot qalbu mal-materjali. Il-materjali kollu jispiċċa. Nitwildu b'xejn, nitwildu arwenin, il-ibsuna, immutu il-ibsuna. Jiġifieri fil-verità għalhekk personalment nerġa' ndur lura li bdejna ngħidu I create my own destiny, titwiled b'xejn titlaq b'xejn qal xejn toqgħod tgħid huwa ġdik huwa l-oħra huwa ma nafx fortunatament anka l-era li qegħdin ngħixu fiha bħalissa isna jekk ma nħaqniex saw jekk ma isna baqan qed ma ħniex qegħdin nirnexxu. Ret race u l-ħin kollu tellieqa. Għalix dil-ansjeta kollha u għalhekk fil-fatt mhux ħanidaq ngħid għaddejjin minn żmien fejn nies hija l-aktar qed tgħix l-aktar perdi ansjużi li qatt kellna fl-istorja umana. Meta mhux qiegħda ngħidu jien anke sempliċement tidħol fuq il-pjattaforma medja soċjali tinnota dejjem lessi biex tiġġieldu, dejjem lessi biex inwieġbu, dejjem lessi biex għalfej. Dik mhux riflessjoni ta' kuntentizza, dik mhux riflessjoni ta' kalma, dik mhux riflessjoni ta' għandi kull marrit, so dejjem. Illum rajt kumment. U vera dak il-ħin kif rajtu personalità Maltija bħalna imħazza bit-tatus. U xi ħadd kitbilha pity all that ink. Kam il-darba għal-walili, xħasra tfajla bħalek miksija bit-tatu, għax miksija. Jienu ngħidilek ukoll qed jaħmar li wiċċi u qed inħoss moħħi sejjerek isu qalb. Nemnek. Nieklu kelli abtit. Nemnek. Illa xina dak il-ħin fl-istant illi anka ġuventur, kelli ġuventur kam il-darba pereza għalli xħasra tfajla bħalek intelligenti, ħaġa ma naranx persona intelligenti, persona komuni bħal kulħadd.
b'dik it-tpinġija kollha u x'ħassra tqaxxar xalek like isni jiena il-lat fiżiku tiegħi ma jelajnjax ma dak li n-importer u nifqali tħaq dak il-ħin. Qas biss titkellem. Illa ħaġa ma ħoss illi għandi nispjega ruħi. Dik waħda. U tieni ħaġa iktar ħanijek. Mhux problema. Aħna x'qegħdin fid-dinja biex nużbu lil kulħadd biex jifhimna kulħadd, qas irid li jifhimni kulħadd. Le, jiena ma rridx, anzi jien dejjem ngħidha dik il-ħaġa li jiena ma rridx li kulħadd jaċċettani. Jekk kulħadd jaċċettani sinjaletna m'hemmx ħaġa ħażina. Isimha terġa' titkellem, tarak jaċċettani anke di oħra. Għalfejn għandna nużaw it-terminu in 2026 jaċċettani. Di l-kelma għandna bżonn inħamm il-vokabularju tagħna. Naċċettaw bniedem ieħor. Di tal-aċċettazzjoni. Aħna qegħdin fid-dinja kollha differenti, kollha diversi, kollha għandna x'nafru. Fil-verità kollha għandna nesprimu ruħna kif twelidna u kif qegħdin nevolvu u li narani tal-missija ngħidlina naċċetta bniedem ieħor, x'għandix naċċettalu. U x'għandux jaċċetta lili. Qed nitalmu minn xulxin. Ma nafux kollox. Mhux kulħadd għandu Tara li anke l-enerġija tiegħi tinbidel meta tinbidel hija bil-fors. Qatt tal-aċċettat, m'għandniex naċċettaw xulxin. Li niċċelebrak. Iżbaħ milli naċċettak. Eżatt. Sewwa. Eżatt. Jien di tal-aċċettazzjoni jiena ma nistax nifhimha jiena dik il-ħaġa li pereżempju jiġu jgħidulek għax jien nirrispetthom ta' naċċetthom u jiena għamilu bħalek hekk bit-tatus u hekk. Degradant. Ma jiena dik degradant. Jiena bħala bniedem. Awtomatikament tara fil-li xi ħaġa ħażina fija li għattaj li hekk. Bħala huma aħna impoġġik fi skala iktar baxxa, ħallina nidher aħjar u qiegħda naċċettak. Naċċetta xiex eżatt. Eżatt, ċetta. Li niċċelebrak għax għandek il-gazz illi dak kollu li tixtieq tagħmel qed tagħmlu f'din l-unika ħajja li għandek għax dawwara kollox isma' nafhmu tul lejla. Ħadd ma tagħna garanzija ta' fejn se ngħixu. Gullila. Tifalli naqra moħħi kit. U di spiss qed ngħidlek il-veta xi ħaġa li kostantement f'ħajti kelli niddilja magħha u min jekk hemm sendemon id-dilja ma ta' naċċettak. Jiena dik hija kelma li nippreferi nirreplejsa jiena niċċelebrak. Anke jiena ngħidha. I'm taking you in. It's very positive u li taċċetta imma naraħħa. Niftaħru ħan nitgħallem minn għandek. Li tajt naċċetta il-fatt li jiena naċċetta isek mur tixtri xi ħaġa u jiġi immanda girfa. Naċċetta. Xejtek ħalli. I am kif tajt qed nacknowledge għad-difett. Jiena dik qed tisimgħek titkellem. Eżatti. Qed tacknowledge għad-difett u qed taċċetta. Qed imbaxxi xi ħaġa ma ngħidlek għax naqra law u naqra lew u anke aħna bħala bnedmin ħabta għax naħseb aħna ġieli qalulna anke fil-podcast ta' ġieli rajt kummenti ġifieri dik it-pinġejja u mhux it-pinġejja. I mean, uwejja, tipo, fimt, that's individuality, fimt, da huwa dalijien. Eżatt. U kollha aħna għandu jkollna l-gatt li niċċelebraw lilna nfusna l-ewwel sabiex ħadd ieħor jaraf jiċċelebrana. Għax din il-ħaġa li ħatgħidli xi ħaġa ħanejdlek nibżalek tiġġudikanix. L-ħaġa l-ġudizzju ġej minn imħuħ vera żgħar. U hawnhekk jieħu għalih min irid. Ekku. Jieħu għalih min irid. Il-ġudizzju equals frott moħ żgħir. Eżatt. Naqblu? 100%. Live let live, nejx bija kol jom dik il-ħaġa, jina ma importanix jagħmel ħadd ieħor, jina responsabbli ta' ħajti biss, għasta t-tifla tiegħi ġifieri min responsabbli għax għandha l-għażliet tagħha. Eżatt. U għandha dritt. U għandha dritt. Sewwa. Però ma niġġudika lil ħadd għax jiena nippretendi li ħadd ma jiġġudika lili u min jiġġudikani ma jimportanix. Judge me. Eżatt. Jiena I'm an open book, ġifieri min jafni lili. U min jafni sew, min jafni close, ġifieri. I vouch for you. Forsi jara stampa ta' barra, di wara kollox dan huwa ġisem dawwa qoxra. Dija l-karozza, driver mhuwiex dan. Dar tar-ruħ. Id-dar tar-ruħ, l-ispirtu huwa. Jien meta saqsini, kieku kelli nsaqsik, min il-iż?
min il-iz, minix da, jien minix da. Assolutament. Minix din il-ġilda, din il-ġisem li twilid fih. Assolutament, Fimt? assolutament. Jena- U kellek tistaqsini, min Liz, inti taf nisew, u nittama jiena dejjem ngħid li kull min imismija, ħaġa waħda biss nixtieq. U nerġa' mur lura li kont qiegħda ngħidlek l-ewwel, aħna ma nafux sa fejn ħanejxu f'dan il-perkors. Però ħaġa waħda nittama li kull min mismew, kull min kien jafni dejjem ħassu maħbub. Mhux aċċettat, maħbub u ċelebrat. Għalfejn? Ila lix li tħossok maħbub u ċelebrat. Hija l-alla vibrazzjoni li nistgħu nħossu f'ħajjitna. Sew aħna fil-verità bħala umani aħna struttura ta' enerġija. Ekku. Struttura ta' enerġija. U tista' tipprova temmini, tista' tipprova ma temminix, tista' tipprova iġġib li kull diffikultà biex tgiddibni u kif tħossok madwar ċerti nies? Mela, fil-fatt kon ġejbija dik ta' saqsejt mistoqsija tajba s-santi, ħanitkellem jiena fuqek. Mela jiena ili nafek 3 snin issa? Daqshekk. Jien ili narak qabel dawk 3 snin għax jiena fejn naħdem jiena viċin tas-salon tiegħek. Sew. Gżira. Sew. Gżira jew msejda hemmhekk. Gżira fil-fatt, gżira fil-fatt. Kont narak u automatically dija xi ħaġa li ma nafx qiegħda fija. Tinduna s-sabiħ tal-bniedem ma rridx nitkellem naqra lavend light u dal-bullshit ta' jiena. Illi napprezza. Minix dak it-tip ta' ġifieri jien minix lavend light, by the way. Jiena I acknowledge my shadows, ġifieri għandi d-dark side tiegħi. Lavend light without grayness and dark. Eżatt. Ġifieri u tit-technology. Jiena dika min jitkellem lavend light, mhux jiġifieri Ħadd minna. min jitkellem fuq lavend light biss. Ħadd minna. Ngħid le jiena minix lavend light, però taraħ bniedem kif tara persuna itik dik il-vibe. Per eżempju, ġieli niltaqa' ma' nies u jtini dik il-vibe kera. Ġieli kont żbaljat. Ħanammetti, ġieli kont żbaljat u ngħidha kemm il-darba don't judge the book by the cover, ġifieri, ġieli kien hemm momenti fejn kont ngħid. Per eżempju, case in point, jiena meta ltqajt ma' Sajan u ma' Mirko l-ewwel darba 3 snin ilu. Kif rajt il-Sajan? Isni, imbagħad wara ftit minuti u issir tafu, tajt, la. Le. Bnidem L-enerġija li u għed mill-isbaħ nis li naf ħajti ġifiri u Mirko, mux tabxie ġifiri ħbib tiegħi tal-bliħ somħuti. Ma l-ewwel 5 minuti tista' tibdi stampa inti. Eżatt. Persuna kif tħodd. Imma pereżempju meta rajt lilek kont nara dik ix-xi ħaġa fik. Dik il-malinkonija sabiħa. Napprezzak. Fim, meta ltqajt miegħek l-ewwel darba meta ġejt l-exhibition tiegħi. Iva. Beċ. Napprezzak Fontana. Kostantement dejjem għatta di. Jien Kerin mara tiegħi tafx dejjem tajt festa. Festa, festa għalfej għax kif taqbad Your fireworks. Ivi. Ek. U taf għalfej u taf napprezza ħafna li dik l-enerġija li trasmetti ġiet aċċettata, illa li ħafna nies ma jkunux lesti li jaċċettaw enerġija pożittiva jew enerġija inqas pożittiva. Enerġija negattiva ma. Ħana jillek saqat xi ħaġa tajba metin ġilt għajt manis li jkollhom dak li tissejjaħ toxic positivity. Speċjalment f'din il-ġenerazzjoni ta' social media. Dispjaċini ngħid u mhux ħammaqdar di l-idea li ħannajt xi ħaġa pożittiva, ħannostor dak li qed inħoss. Aħwa tajba, proset. Sewwa. Proset. U fuq il-pjattaformi social media qiegħda tiġri spiss. Mela. Ħanikteb xi ħaġa sabiħa alla volja biex qed inħossni sew. Imma basta ħadd il-likes. Sfortunatament, qed tiktibha f'post pubbliku fejn in-nies tafek. Nispeċini ngħid. Ma tkun qed titnejjek bħadd ħlief bik innifsek għax hekk tħossok tajjeb għajt li tħossok tajjeb. Hekk tħossok ħażin għajt li tħossok ħażin. X'jistgħu l-aktar in-nies? Jippruvaw tikit
u jgħinuk. Pero di l-idea ta' toxic positivity per eżempju, ħanġi per eżempju ieħor. U iva se jgħaddilek, u b'daqshekk jew inkella di. Għaddejt minn xi għaddejt, imma dak għax inti strong ta' isek ħaqek, għax inti strong. Minn flok ngħidu, sorry ta' ingħatajt peace. Tallimt kif għandek iġġorru minn bomba ħriġ bukket fjuri u għax kont strong irnexxielek. Però napprezza li l-perkors tiegħek kien diffiċli ħafna. X'nista' nagħmel jiena bħala persuna biex nisimgħek prova nitgħallem kif inti wasata. Mela ngħidlek għax inti kont strong ta' isni nieħsilt idejja. Ma interessanix għax inti strong. Ekku. Toxic positivity. Toxic positivity, jenek nara. I'm demeaning you and what you went through biex. Ekku. Le nifima xettajt, iwa. Għaddejt minna spessi jena dik u għaddi minna kull jum. Ta' ġifiri. U tweġġani. Jena dajem najt I was forged in fire. Literalment. U għazilt li were forged in fire. Kemm hawn nies oħrajn illi they had roses and flowers minn meta twildu? Ma kienx ħaqna hekk? Daqshekk. Għaliex le, per eżempju ġilli nisma' nies jgħidulek imma dak twilet minn ġo familja, all right, jien ma twilitx hekk, ma twilitx ġo familja miljonarja. Sewwa. Jiena dak kollu li għandi llum ħadimt għalih bl-araq ta' ġbini, ġifieri, jiena mara ġifieri. Daqshekk. Bnejna kollox from scratch. Fimt ġi aħna ma sibniex il-platt sħun żgur qatt ma sibnieh, ġifieri, aħna għamilna dak kollu li għandna llum il-ġurnata kollox weħedna, ġifieri, u kollox biftit jibda. U tibni pass. Qed tisimgħek titkellem. Hija. Ħaġibu eżempju. Pożittività bajda. Inti qed titkellem hekk. U għad qed titkellem hekk qiegħda nammiraki jiena. Illa lix mhux ġust qed isseb id-diffikultà, titapprezza wkoll illi ma qtajtx qalbek biex wasalt hawnhekk. Kienet tkun isbaħ li kieku kellek il-imbottatura. On the other hand, toxic positivity, kieku xi ħadd ħajgħidlek qed tara imma dak għax inti b'saħħtek ta' wasalt saw, like tipo. Imma s-saħħa. U kemm se tara? Mhux għażla wkoll. Kemm il-darba kont se taqta' qalbek? Miljun darba. Grazzi. Dik ma narawiex. Għażilt li flok naqta' qalbi. I pull up my socks, nxammar il-kmiem. U min jaf kemm għad baqana nagħmlu għadik. Min jaf kemm għad baqana nagħmlu għadik. Għax stage li. Sewwa. Naf noħroġaw barra jien, issa u tajerni karozza u nispiċċa. Jien dik dejjem ngħidha. Spiċċa f'taħta sodda. Dejjem ngħidha. Ma nistax nifhimha bħala bnedmin, neħdu kollox for granted. No, tistax u teħu kollox for granted il-ħajja hija evoluzzjoni sħiħa. Sewwa. Jien ma nafx fejn qed titwassalni l-ħajja. Kienaw nies illi kienu qegħdin hemm fuq u ħadu tisbita enormi. U kien hemm min qiegħed taħt jien rajt stejjer jiġru qudiem għajnej jien naf nies illi daw kienu letteralment vera fil-qiegħ llum il-ġurnata bis-saħħa tagħhom u bis-saħħa tan-nies madwarhom ukoll llum il-ġurnata huma high in society, ġifieri daw bdew mill-qiegħ. Fimt? Issa. Għal dak niċċelebraw, mhux naċċettaw, mara qegħdin nerġgħu immorru għal dak niċċelebraw, niċċelebraw mhux dak qegħdin nitgħallmu minnhom. Eżattu. Għaliex jien m'iniex kapaċi nagħmilha jien dik ma jien affukajt fuq affarijiet oħra. Eżatti. Fimt jiena l-enerġija tiegħi ffukajta fuq affarijiet oħra. Jien pereżempju naf daqs kemm għamilt affarijiet f'ħajti jiena ma stajtx inkun businessman pereżempju għaliex le mela stajt. Imma jiena għażilt li flok immur fil-dik tal-business fukajt ħajti f'affarijiet oħra. Sawa, fajt l-enerġija tiegħi hemmhekk. Ma titkellem. Manifestation. Manifestazzjoni mill-bidu tal-aħħar. Għalfej, għax moħħok kellu s-seta jemmen fik innifsek. Sewwa, u minn hemm
Wasaltem. Kolla inti, ma l-enerġija kienet inti. Eżatt, enerġija. Ġviri ti għal xejn għoddu najdu, dak xorti ħtajba, ta' xorti ħtajba, inti xorti, jek inti ħatemmen li inti bnidem zvinturat, ħat kompli tattira affarijiet ħżina, l-enerġija hija negattiva. Eżatt. Ara, l-manifestazzjoni ħafna nis jaħsbu li hija xi ħaġa xi ħaġa tal-magics. Le. Kull jum. Il-manifestazzjoni hija reali, hija xi ħaġa li l-Knisja wkoll temmen biha, ħanibdew minn hawn il-manifestazzjoni temmen biha l-Knisja għaliex titlob il-kelma titlob. Anke meta nitolbu, jekk aħna meta konna żgħar tallimna il-missierna, is-slima, il-glorja, jekk inti verament poġġi bil-qiegħda u tixtar anke s-sekwenza ta' kif ngħidu il-kliem, ma nkunux biss qegħdin nitolbu. Laħġa, it-talba hija perkors ta' gratitudni għalfej għax jekk inti minti se tiftaħ qalbek b'mod grat għal dak li diġà għandek minti se tattira iżjed. Sewwa? Again, mhux qed nkun profetika hawnhekk fl-qiegħda ngħid just tislowja u dak li qed tgħid qed tħossu qed tgħidu b'mod sensuali, u mhux sensuali f'sens temnu. Tittemmel qed tgħid. Temnu, jekk temnu timmanifestaħ. Dik hija it-talba hija ringrazzjament biex niftaħ għal-iktar. Ekku. Tagħmel sens. Ja, tagħmel. Jiena persuna qrib tiegħi illi kienet miegħi f'mument vera kritiku meta dejt minn esperjenza li bidlet li ħajti għalmitni ħaġa. Kienet tagħmel Liz, always pray in gratitude. U minn hawnhekk insellmilha. Always pray in gratitude. Because gratitude is a magnet to abundance. Ekku. Bil-Malti, il-gratitudni hija l-kalamita tal-abbundanza. Ekku. Ma tistax titlob biss l-ewwel tirringrazzja ħatiftaħ. Dak li qed titlob jew dak li qed tipprova timmanifesta. Tagħmillu l-wisa. Eżatt, tagħmillu l-ispazju lest li tirċivih. Proset, fimtni. Jim Carrey jitkellem ħafna fuq għad l-affarijiet. Jim Carrey għal min ma jafx għalkemm huwa komiku, comedian u dawn l-affarijiet. Dawn ikunu l-aktar nies deep li tista' tintaqa' magħhom. Dak huwa bniedem tal-bliħ, ġifieri jiena nisimgħu jitkellem qabbadni l-bart għandu speech partikolari. Prova niftakar x'isima, m'għamel speech quddiem balla studenti waqt graduation. Ħallek hekk. Ibelħek ġifieri, qabbadni l-bart għandi titħax bija qiegħda fil-mobile. Le nemnek. U ġol karozza ġieli flok noqgħod nisma' heavy metal, ngħid ħanoqgħod nisma' l-Jim Carrey. U blamment nafa ġifieri smajta miljon darba, l-għat t-tini Isu sticky notes ngħidulhom jiena tfakrek. Sewwa? Kultant ikollna bżonn xi Ija, bil-fors. Għax inti bħala bniedem taqgħu dik ir-ratt. Bil-fors. Il-ħajja wisq maġġa biex niftakru. U l-ħajja tiktar. Jiena għadni kemm għattielek issa fil-karozza, jien ħajti dejjem tiela nieżla, dejjem għaddejja. Ħajja. Sewwa dik il-ħajja. Sewwa? Ħajja hekk magħmula. Ħajja. Ġieli ssib dum ħofra. Eżatti. U ġieli ma tkunx xaf għal xiex. Per eżempju, ġieli tgħaddi minn momenti fejn tgħid no. Jien nkun il nistenna l-weekend jien mill-ħadd inkun qed nistenna s-sibt u l-ħadd li ġejjin ġifieri. Ikonna nammettu li iva. Jien hekk. Ikonna nammettu li. Jien ma jiġix ħadd illi ma taranix fis-sitta ta' filgħodu nistarti għall-mutur quddiem il-garaxx libes il-helmet u nitlaq. Ħadd li għadda pereżempju, għat marri għas nżilt il-garax, għajt id-dar, għax kienet an day. Tajli ġalxiex, għamilt 3 jimek. And that is okay. That is okay, l-omor, right. We naċċettawa, impoġġu maħħa, hija normali li ma jkun. U it's okay. Di xaħġa oħra, Bħala umani, u ħanħu spunt mill-li għatli l-ewwel inti jekk ma jimpurtax, il-bniedem tant f'din il-ħajja, f'din id-dinja, f'din il-fażi li qegħdin ngħixu fiha ġejna mitmuha l-idea li jekk nistrieħu maħniex qegħdin inkunu produttivi, allura x'jiġri qegħdin nikkondizzjonaw il-moħħna li meta qegħdin nistrieħu qegħdin
niffejlijaw bl-Inglis, ma xkun ma darba. T-tfal. Le, fil-verità maħniex niffejlijaw meta qegħdin nistrieħu. Dik hija il-magna iddisinjata minn xi ħadd u aħna qegħdin inħossuna li maħniex inwieġbu biżejjed għall-magna. U dik hija l-magna, li ma mhux il-magna. Li inti tpoġġi u tistrieħ u tpoġġi ma dawk il-feelings mhux daqshekk pożittivi. Hija importanti li taċċettom, hija importanti li teknoloġija ma timbuttomx, għax imbagħad jimmanifestaw irwieħhom f'rabja, ħafna resentment, ħafna titpoġġi magħhom u tittaċċettom. Titgħamel xi ħaġa li togħġbok u anke jekk ikollok tiċċassa l-ġurnata sħiħa, kemm darba nagħmilha u m'għaddix inħossni ħażina. Meta kont iżgħar. Qossok ħażin, jiena pereżempju ħlejt il-ħadd hekk. Le dak mhux moħħli. Ħlejtu l-ħadd. Investejtu fuq hekk innifs. Però mbagħad looking back retrospectively leha ngħid kieku ħlejt il-ġimgħa. X'inhi ġurnata waħda ma' 5 ijiem. 5 ijiem, eżatt. Eżatt, ekku. Allura inti kellek bżonn dik il-ġurnata waħda ta' mistrieħ moħħlija, ma kienx. Ma kienx le. Biex dawk il-5 ijiem l-aħra kienu produttivissimi u mhux ġib dik il-ġurnata l-mitluba, ġib xi 2 oħra. Eżatt. Qegħdin niftehmu. Ekku. Rridu nkunu vera konxji bħalissa li dak li qegħdin naqraw fil-pjattaformi, social media, dik hija l-magna. Wizard of Oz. Ġieli jaffettwak x'taqra fuq social media? Il-kulħadd jaffettwa. Il-kulħadd jaffettwa. Moħħna huwa b'saħħtu kemm hu b'saħħtu, il-mod kif iddisinjata l-algoritm, it gets you swept. Just like that, literalment, għasin tista' ma tibda tinduna. Il-bieraħ mhux ħaniddejaq ngħid anke lil sħabi, il-bieraħ ħadd detox barra minn Instagram, barra minn Facebook, għalfej, u għamil ġurnata siħa naqra. Il-bira kena ġurnata siħa naqra għalfej, għax il-qari ħajoħodni f'dinja oħra immaġinattiva fej minn kitab il-ktib qed jixxerja dak li qed jaħseb ta' kitab u marret iktar social media u tafx detox kien dak u nagħmilha spiss ġifieri, dawra kollox biex tikkomunika modi oħra. Sewwa, m'għandix għalfejn ikun il-ħin kollu plagjata mal-magna biex taf kif. And it's okay. Dak huwa detox. Ġieli nagħmel ġimma, ġieli nagħmel ġurnata, ġieli nagħmel xahar. And it's okay. I don't feel like I'm missing out. Jien ma jaffettwanix daqshekk. M'għandux jaffettwak. Ġieli jkun hemm kummenti li ngħid u ġeneralment ma jkunux diretti lejja, ġifieri ma ġieli pereżempju nara kumment bħal dik li għatlek ta' dik tat-tatus pereżempju, dika jifqani, ġifieri bħal dak jiena l-arżi qudiemi għax. Taffettwak ġifieri għadha taffettwak. Dik taffettwani. Li nara kumment bħal dak jien u nidħol fuq il-profile tal-bniedem biex nara x'tib ta' bniedem hu ejwa ta' ħanajt dan qed jitkellem dal-baqra. Għax ma dawk in-nies eżatti jien ma nissapportihomx dat tip ta' nies illi jħossuhom għandu dak il-privileġġ għax għandu keyboard qudiemu. Sewwa, issa dal-qas jaf jikteb ġifieri. Sewwa qas jaf jikteb bil-Malti da. U mbagħad jiġi jikkummenta għax qed jara tfajla li mimlija bit-pinġija u jgħidilha dak it-tip ta' komment. Jgħidu bl-Ingliż. Empty vessels make no sound. U sfortunatament biex inkompli fuq li qed tgħid inti għax l-argument tiegħek jagħmel ħafna sens. In-nies li inqas li għandhom x'joffru huma l-ewwel li jparlaw. Ekku. Sfortunatament huma l-inqas nies li kapaċi iżommu naqraw mal u jisimgħu forsi jitalmu xi ħadd. Le, u ċerti hemm minnhom infushom. Tinduna? Mela. ċerti minnhom infushom. Mela. Ħanajlek l-injorant huwa ċert ta' dak li qed jgħid. Sfortunatament, u dejjem irridu. Ġieli ssib kummenti pereżempju li dispreġġjattivi lej ħadd ieħor. Ġieli pereżempju dawka eweġġawni kulta. Li ma nafx il-gwadan. Jien qatt ma ddejt minna s'issa ħanajtek qatt ma jidilli li xi ħadd faqal il-pejpa ġifieri, qatt ma faqal il-pejpa ġifieri li ngħid ġieli batta nies jitnejku ta' ġifieri u nibblokja nies minn fuq il-page ġifieri u nagħmel. U għandek dritt. Nagħmelha ġifieri. Mela ngħidilhom jien ngħidilhom kemm il-darba ġifieri xi ħadd xi kumment
Għamilt notice fil-page, kuntat Jufa Malta, ngħidhom isma'. Dak Dan huwa l-ispazju tiegħek. spazju li huwa safe. Sorry. Dan huwa spazju safe għal nies fejn jixxerjaw l-opinjoni u l-idejat tagħhom. Kif tiġi inti u tiġi tajli tipprova tirredikola għal xi ħadd, jiena ntajjar. Dik il-paġna darba minnhom wieħed bat li messaġġ ġifier fuq il-profile personali tiegħi għax kien jaf li jiena l-admin tal-page għalli għalfej blokkjajtni. U għatlu. Rrit il-sodisfazzjoni. Rrit il-sodisfazzjoni u għatlu. Għatlu għan blokkjak l-onkim il-profile, u blokkjajtu il-profile. Jena di għaddi zaban l-sosju, għal għasir rrit nifima, għatma rrit nifima, kif jena nħossni. Inti tollata bħala bniedma, jew inti bħala bniedem, li jiena dak li nemmen dwarek, jew dak il-ħmerija fit-tizja li bnejti moħħi, għamilta bonfatu, din hija xi ħaġa li again. L-opinjoni hija fatt. Għadna ma tallimniex bħala umani nifirdu l-opinjoni mill-fatt. Fatt huwa fatt. Dik il-ġebla hija ġebla edha hemm imma l-opinjoni tiegħi li dik il-ġebna minn xi magħmula forsi magħmula mill-kartun, forsi magħmula miż-żar, forsi magħmula opinjoni. Għandin zammaħ miftuħa biex dik l-opinjoni nbiddilha. Forsi għadha ħajkolli opinjoni oħra. Minnix qed inkun ġagbina żbiddil l-opinjoni. That's growth. Għand ek suppost nkunu. Ek suppost għandna nkunu għax inkella ħaneħlu. Biddilt l-opinjoni tiegħi fuq ħafna affarijiet, ġifieri throughout the years. Anka jiena. Fimt, ġifieri kien hemm żmien fejn ċertu affarijiet jiena kont naħsibhom differenti. Mbagħad awtomatikament inti l-ħajja evolvi, titlaqaq ma' affarijiet oħra. U inti isek li btajt dik l-intelligenza. Dik l-intelligenza tagħmel festa. Jien m'iniex bnidem konservattiv assolutament. M'għandekx għalfejn tkun. Qatt kont hekk ġifieri. U naħseb waħda mill-affarijiet illi għalmetni fil-ħajja għax jiena dejjem kont rebel, saw ħajti kollha rebellus jien. Dak l-isbaħnies. Dawk huma l-isbaħnies. Jiena naħseb. Wasattafat, dak wasattafat. Però għalmuna li r-rebellioni hija xi ħaġa mal-ħażina. Għalfej? Because you're not conforming. Eżatt, jiena konformista minn iżgur. All right. Inti tinsix, li meta inti konformi ma' xi ħaġa, hemm xi ħaġa mfassla lesta għal benefiċċju ta' xi ħadd. Ta' xi ħadd ieħor. Meta inti ħadd irribella ħatibda tistaqsi, għalfej ir-ribelli jodduhom bħala mġienen. Mela. Mhux hekk. Tista' tiftaħ fuq għadik. Żgur. Jiena l-affarijiet kollha li nagħmel f'ħajti huma relatati mar-rebellioni, ġifieri dak. U nibqa' nirribella sa mammut. Mużika li nisma', hobbies li għandi pereżempju huma kollha suġġetti ribellużi. Fimt? Mela. Tifhimniex ħażin meta nitkellmu fuq rebellioni mhux qed nitkellem fuq li inta ma tobdix il-liġi ta' jew inkisser farra, assolutament dik mhux rebellioni. Mhux violenza mhux rebellioni. Però r-rebellioni hija li jiena don't put me in a box. Anzi, kisser. M'għandix kaxxa, jiena ma ngħidulhomx kaxxa, m'għandix kaxxa. Fimt, m'għandix kaxxa. Fluidi. Eżatt, fluid. U dak li hemm inti l-bir nsa ma nemmnu xi ħaġa. Ija. Pereżempju, il-podcast tagħna. Ħafna nies u jiena jiskantawni kif xorta jaraw il-podcast. Sawa ġina dik li taffaxxinani. Kif taqra kummenti ta' nies ħela satej minn ħajtu qatt jisma' li jenna impeċilqu fil-vojt kontu. Però biex imbagħad qatt dika hekk u jirridikolak tajt imma da. Iwa da ħela sa immaġina jiena ħamun nara logħba futbol. M'għandi xejn kontra l-futbol, ma interessanix. Biex imbagħad noqgħod ngħid għax dak il-plejer għamel hekk, dak il-plejer. Mela, wan ma nifhimx fil-futbol. Tu ma nħobbux il-futbol. Eżatt. Sawa? Imma mbagħad ħammur noqgħod nikkummenta fuq xi ħaġa wan li ma nifhimx fiha. Wan li m'iniex istruit għax qatt ma ngħidu fil-paranormal għax aħna il-podcast tagħna huwa aktar paranormal spiritwalità u dawn l-affarijiet. Eżatt. Allura isek m'hemmx there's a frame of thought. Fejn se taqta? Ma tistax taqta. Ma taqta mkien fil-verità. M'hemm xejn li huwa fatt. Mela kif inti tiġi xi ħadd ieħor u juża l-fantażija tiegħu sewwa biex
jipprova l-fantazija tiegħu against il-fantaziji tagħna. U dak Jekk skontu imponiment. huwa U dak imponiment. tagħna huwa fantazija. Daqshekk. Fimt? Qed ismak titkellem. Ġifieri, dik kultant ma nistax nifhimhom ċertu paradossi tal-ħajja. Mimlija paradossi minn meta titwilet sa ma tmut. Kollox, Vera? Kollox. L-abjad għandu l-iswed. Alright, fin-nofs hemm il-gris. Il-gris. Il-bilanċ ta' tnejn, Il-gris huwa l-proċess huwa l-inċertezza. U dak u l-bniedem. Eżatt, dak għal-bniedem għallu. Vera? Akku. Nħu pjaċir nisimgħek titkellem illa lix għamin qatt ma kelli dubju li nelajnjaw fil-ħsieb, però iva tħossok inqas waħdek meta tisma' persuna tesprima ruħha bil-mod kif tesprimi ruħek inti taf kif għax il-verità. Però l-ħajja tlaqqak ta' Viva, jiena ninnota li fil-verità għalhekk għandna nkunu vokali f'dak li nemnu, m'għandniex nibżaw, għax meta inti awtomatikalment se titkellem f'dak li temmen u f'dak li ma temminx, awtomatikalment il-ħajja se tlaqqak fit-tribu tiegħek, tribu. Taf kif? Akku, vera. M'hemmx tribu tajjeb u tribu ħażin? Le, assolutament, imma ninnu taħħa li pereżempju meta inti tibda taħseb ċertu affarijiet, you align yourself. Sawa? Il-ħajja jek tittajlu l-univers, tittajlu Alla, jek trid sejħlu Alla. Kollha rridu wisem. Alla ħajlaqqak ma xi ħaġa, ma dik xi ħaġa li ħadd kompli jitkabrek f'dak il-perkors, dak it-triq. Proset. Dik naraħħa tiġri. Proset. Tipo, riċenti ġrat li kombinat, asna jien ma ngħidilhomx kombinazzjoni, ngħidilhom sinkronicitajiet. Qed induna li synchronicities and manifestation. Kull darba aħna ma nitkellmu. Kollu dawwa kollu jien li ħajti manifestajta. Jien. Tajli mela kif ma konċ kapaċi timmanifesta kastel, liri, flus, Ferraris. Rittu. Qatt ma fokajt fuqhom ta'? Rittu. No. Rittu. Qatt ma fokajt fuqhom. Rittu, imma sewwa. Kelli prioritajiet oħra f'ħajti. U dawk huma importanti. Dak huma aktar importanti. Għalik, qed tarak? Għax xi ħaġa fuq il-manifestation li ninnota għax din ukoll hija importanti li it-trik tal-manifestazzjoni hija li dak kollu li titlob u li trid u dak kollu li temmen li ħad irċievi tajjeb u ħażin ħajjiġi, tajli ġifieri, dejjem hemm il-prezz li titħallas għalih. Hemm trik ħaġa mingħajr ma tħallas għaliha. Hemm trik ta' kif timmanifesta. Daqshekk. Jekk inti qed tgħid jien irrid so much flus, daħan ngħidlek din mhux għax ġrad vera, ma ħantik eżempju. Imma. Mela jiena rrid 100,000. X'ħajjiġri? L-univers kelma waħda biss jaf jgħid, iva. Your wish is my command, hekk ħajjgħidlek. X'ħajgħamillek? Inti trid 100,000, trid miljun, x'problema inti jomlok. Imma akkosta kollox. Taqla xi daqqa ta' karozza, tispiċċa ġo sodda, forsi inxurjat, u tieħu 100,000. U spiċċa ġo sodda. Dak kien il-prezz. Dak kien il-prezz li ħallast. Għal dak li manifestajt. Le, ma jiena xi tlabt. Jiena l-flus tlabt. Oġġett materjal. Għalhekk tittoqgħod attent xi tgħid. And words have power. Words have power. U kull ma titlob tirċivih. Abrakadabra. Għalhekk anke. Tfisser abrakadabra. Sewwa, literalment, eżatt. Qed titkellem mal-univers biex jibgħat. Sewwa. Għalhekk anke kemm il-darba anke smajt nies jiena jixtiequ dan fuq ħadd ieħor. Dak li qed titlob se jiġi. U mhux neċessarjament se jiġi fuq min qed titlob la se jiġi. L-ewwel se jiġi għandek. U ftit wara x'jiġri? There's always a price to pay. Ġifieri, u di oħra. Dak li ħan imbotta l-barra, dak li ħan imbotta l-barra, jekk ħan imbotta ħażen ħajġi l-ħażen. Jekk ħan imbotta tibija jiena mhux ħan iddeq ngħid. Nara miġru on a daily basis dawn l-affarijiet. Ġifieri, ħadd ma jistejmerini. Għax, jekk ma tiftaħ xajnejk u ma tirrealizzax inti stess dak li qed titlob u dak li qed tagħmel xi tisarraf,
dan I'm sorry, you're so unconscious, qed timxi mill-ħajja, temmen sena wara, u ma tħalli, ma assolutament xejn. Xej, ekku. Ekku. Fejn tidħol reliġjon? Reliġjuża jew spiritwali inti? Nimmaġina inti persuna spiritwali u xek. Definitivament, mela imrabija reliġjuża, imma mbagħad ovvjament spiċċajt persuna spiritwali. Ħafna nies jemmnu li reliġjon u l-ispiritwalità huma l-istess ħaġa u vera mhumiex. Assolutament. Ir-reliġjon hija fil-verità l-kelma reliġjoni hija waħda, like għandek set life skills timxi magħhom, timxi magħhom huma riġidi. Il-kelma reliġju. Daqshekk. Huma riġidi, timxi magħhom u jekk inti ħadd tagħmel xi barra minn dik in-nar ma se tħossok ħażin li qisek qed tikser xi regolament. Ġejt parti minn klabb li tittobdi il-komandamenti. Riġida, u hemm daw l-steps jekk tagħmel hekk u titxa ħajtek isa letteralment rutina monotona. Biex qiegħda ngħid illi kulħadd rutina monotona għax huwa reliġjuż. Ma rridx imbagħad li niftehmu ħażin hawnhekk taf kif u nispiċċaw f'xi riċma ta' kummenti għax nafu n-nies kif jifhmu l-affarijiet. On the other hand għandek l-ispiritwalità. U l-ispiritwalità hija fluwida. Sewwa l-ispiritwalità hija fluwida u għalhekk fil-fatt ma titwilidx bniedma jew bniedem spiritwali. L-ispiritwalità hija xi ħaġa forged mill-esperjenzi li tgħaddi minnhom u bħalma għadna l-ewwel there is no light without dark. You have to embrace your dark to receive the light. Flimkien, ġifieri dejjem se jkollok binari skuri, binari ċari. Issa għalfejn persuna spiritwali. Onestament, l-esperjenzi jġibuk hekk u letteralment. Jew se taċċetta se tibda tistaqsi għax u għaliex u tifhem u tiftaħ. Jew inkella se tingħala u ħatoqgħod tkun miftuħa l-ispiritwalità li temmen taf kif laqas jiena stess ma naf kif nispjegaha. Hija eżistenza, hija enerġija, hija xaġa u li tgħixha kuljum, li tgħixha kuljum, li temmen illi qatt m'inti waħdek dejjem sewwa. Ma spiritwali u nemmen illi kull ħaġa għandha meaning. Xejn ma jiġri għal xejn. Sewwa l-affarijiet iħżiena, l-affarijiet it-tajbin. U għalhekk ħanerġa' mmur lura fli konna qegħdin ngħidu ta' għaliex jien. X'inhuwa postok fid-dinja? Sewwa? Għax jien, għax dak kellu jkun il-purpose tiegħi. Taf kif? Taf x'inhu l-purpose tiegħek? Sibtu? Ħankun onesta miegħek Kit, naħseb dik hija domanda li spiss nistaqsija li l-nifsi u meta nħares lura dejjem nistaqsija ksebx il-purpose, però mbagħad meta nħares lura nemmen li iva l-purpose tiegħi qiegħda nsibu. U f'diversi affarijiet il-fatt li n-nies li mid-ġurnata b'mod umli ta' ngħidha ġifieri ħarsu li jgħidu li kemm tispirani. U jena najktibu, fiex nispirak. Ma tkunx taf. Għamela only living life, taf kif. Nasib il-fat li persona anka l-komplimenti like tipo, nkun l-kin kfardan inta għamija kara xinħosni aħjar war nitlaq, ma dak huwa l-purpose. Dak huwa l-purpose. Sewwa, kollha kemm aħna dejjem qegħdin ninfittxu l-purpose tagħna fil-verità ħadd minna ma jaf li qed isibu, però hemm qiegħed. Kulħadd ikollu purpose, jiena nemmen dik. Inti temmen li sibtu l-purpose tiegħek Kit? Ija. Mhux vera. Hemm dik il-filosofija Ġappuniża, ikigai, ġieli smajt biha ikigai. Li inti ssib il-purpose tiegħek, ma inti tkun. By your purpose. Ma inti tkun qed tagħmel xi ħaġa when you're in the flow. Meta tkun qed tagħmel xi ħaġa li inti tant tkun absorbed minnha, tant tkun ipnotizzat li l-ħin għalik jisparixxi. Daqshekk. Issa dika
qabel fil-passat konnajt il-fotografija ġibnijek. Illum il-ġurnata il-fotografija għadha tagħmel li dak l-effett, ġifieri l-arti jiena taf hobba. Ġifieri meta nkun qed nipproduċi xi ħaġa, nikkrea mhux tipproduċi, nikkrea xi ħaġa. Mill-qiegħ. Mill-qiegħ minn xejn. Għax li tikkrea u li tikkrea mill-qiegħ. Mill-qiegħ minn xejn dik hija kreazzjoni, għax production hija tikkrea qed tagħmel xi ħaġa minn Xi ħaġa u għalhekk irranġajt il-kelma nipproduċi għal nikkrea. Prosit. Meta inti qed tikkrea xi ħaġa aħna kollha Allata, aħna kollha kreaturi. Meta tikkrea xi ħaġa, you are in the flow. Proset. Hemmhekk tibda tirrealizza inti li orajt il-purpose tiegħek in life. Li ħadd ħares lejk u jitgħallem minna. Jew illi inti tagħti tkun ta' aspirazzjoni għal ħadd ieħor. Eżatt. Eventually. Mhux tirċi fit-tifħir, jew biex tiġi bħala illallu kit kemm nagħmel li assola vera. No, jiena jien marrit il-ħadd ġifieri li jiġi fuq u jidolizzani dik assolutament. Dik falsa, anke fir-reliġjon. Eżatt. Narawha ħażina. Eżatt, jiena pereżempju fil-passat kien hemm nies li kienu jiltaqgħu miegħi pereżempju u jiddejqu jkellmuni għax forsi jafuni fotografija, llum il-ġurnata tirawni podcast. Aħna nies normali, ġifieri normal qasi kelma. Nies. Qegħdin nitalmu kull minn ħin kollu dik. Ġifieri imma di li inti tħares lejn xi ħadd u tajtu ora minn hemm. Tajli orajt kieku kellek tiltaqa' ma' kantant jew mużiċist li. Mela. Ejwa, ma mhux ħammur noqgħod nilaqlu toqba tajnu ta'. Ħana jien waħda mill-ikbar xewqat tiegħi jien niltaqa' ma' Bruce Dickinson tal-Iron Maiden. Okay. Iltqajt miegħu darbtejn il-baħnan jien għax jiena nistħi, darba minnhom daqqa ta' minkeb u għastħajt inkellmu. Il-mara tiegħi bdiet tajjarni jent qox bdiet tagħmilli. Kellmu stħajt. Kemm bniet ma Issa jiena vera xtaqt ir-ritratt miegħu xtaqt inkellmu. Però still mhux kieku kisirni. Għalek jgħidulek never meet your idols. Kieku kisirni, kodi nattija. Għandi kollezzjoni vinyls u records tal-Maiden naħraq kollox kont. Ġifieri. Le. Ara kemm jien iffissat ili nisma' l-Iron Maiden jien minn meta kelli 9 snin. Dik. Immaġina. Jiena nemnek għax bħala Liz. Però ma niddolizza l-ħadd, Bdi konġeb, ħankun kontradittorjali u naqra antipatka u naf li ħafna nies barra li ħajjisimgħu l-podcast mhux ħaqblu me forsi mhux ħajħdu grazzja miegħi. Li nidolizza entità, reliġjon, politiku, bniedem, oġġett, sitwazzjoni. No. Again, kaxxi, clubs. Għalfejn għandna bħala bnedmin naħsbu f'kaxxi. Jien minix fl-ebda klabb. Grazzi. Ħlif wieħed għax bil-fors. Grazzi. Vera, ta'? U li mu? Għax biex ikollok l-armi tkun membru ta' klabb. Ma jimpurtax, ok. Bil-leġi ġifieri. Għalhekk qiegħed membru ġodda. Jiena qiegħda affiljata fil-verità fl-ebda klabb. U issa kemm imut minn sanku qiegħda fl-ebda klabb. Għalissa ma nħoss l-ebda bżonn. Pero, ma nalaqx għajni li namela fil-futur għalfej, pero ħanajlek il-futur. Li naħseb f'ċirku, f'trianglu, kwadru, dawk il-limitazzjoni tifqaw li moħħi. No, kull klabb jiġi. Imrobbija hekk, bħala tifla jiġifieri imrobbija hekk. U kelli nkisser ħafna konfini biex wasalt fej. Ma wasalt imkien. Pero iva, il-limitazzjoni ħaret li għan nifsi. U napprezza li bidbatija kollha li għaddejt minna. U l-univers bis jaf miex xaħt irridu naqdu. Naqdef, nasal fejn irrid nasal. Għax li għadna ma wasalx fejn irrid nasal. Kif taraħ is-suċċess? X'inhu definition of success għalik? Mela. Again, is-suċċess hija kelma. Sewwa. Però hija miftuħa. Għamil suċċess għalih li kollu ħafna flus, li kollu dajsa, li kollu villa, li kollu dajsa villa ħafna flus.
Għamil suċċessa li jkun popolari, li jkun jafu kulħadd. Għamil suċċessa li jiena li hija suċċess u li malli nasal fissija li nitlaq minn din id-dimensjoni, jaxa ta' kontinwa, qatt ma l-ħaqt bizzejiet, ili malli nara dak id-dawlu ta' nitlaq, nejtara, iċ-ċansis kollha li l-ħajja tatni u żajthom kollha. Kollha. Mhux ġiet opportunità u bżajt minna jiena nies qrib tiegħi ħafna drabi qatawli qalbi u poġġew fija ħafna biża li ma kellix bżonna biex ma tiħelba taf x'inhi. Miss nismajt. Ġifieri ħa ngħidlek il-verità, tkellek issaqsini fuq id-definizzjoni ta' suċċess, ngħidlek id-definizzjoni m'hemmx definizzjoni ta' suċċess. Nibqa' mixja, nibqa' naqdef il-bar inkompli nolli għal fuq kemm nista' ħajkolli challenge ġdid. Because once a human stops challenging themselves, they become stagnant, they become tired, they become demotivated. Għamma kna taqabna, kemm aħna jenin, kemm aħna mdejqin. Fakkartni film ieħor. Għax meta niftakar f'xi ħaġa hekk nħobb ngħidilhom in-nies għax interessanti min jinteressa aħjarhom dawn l-affarijiet. Propja qrajt il-ktieb u mbagħad rajt il-film The Peaceful Warrior. Ma nafx hekk għax rajtu, ma nafx hekk għax rajt il-ktieb. U rakkomandazzjoni għal kull min qed jara ħanajdilkom x'inhu, però morru fiċċuh. Meta nitkellmu fuq the journey and the destination, hemm distinzjoni kbira bejn x'inhija id-destinazzjoni u x'inhija il-journey. Tibda x'imkien u tispiċċa x'imkien letteralment. Ti oħra għandna ħabta niddefinixxu id-destinazzjoni ma' destinazzjoni u journey mhumiex l-istess ħaġa. No. The destination is minnaw sem, but the journey and the experience sewa l-esperienza sorika kultan neqleb ħafna. Ma importax. Kemmu sabiħ dak il-film? ħafna. U fil-fatt fakartni fih u għandi bżonn immur nerġa' nara. Għax oħra, ma nafx hekk ġieli x'tiġrilkom. Tara xi ħaġa at a certain point in life. Kollok bżonn. Sewwa, hawnhekk jolqotni mod jew ktieb. 4 snin wara jolqotni mod ieħor like kienu possibbli din il-biċċa missejta sew nerġa' mmura l-ħaġa u jew diska il-lirika tinduna it hits very differently sewwa again għax qed iżomm moħħok miftuħ qed tikkrea d-destin tiegħek mingħajr ma tillimita ruħek. Eżatt. Ġieli dor tal-ktieb iktar minn darba l-istess ktieb. Iva, u kull darba jagħmel sens differenti. Sewwa, għalija jagħmel sens differenti. Jien hemm ktieb partikolari ta' Robin Sharma, The Monk Who Sold His Ferrari. Rajtu 4 darbiet sissa f'ħajti. Sissa. U dal-ktieb ġifieri tant irrakkomandajtu nies u tajtu regal nies mhux tiegħi, għax tiegħi mimli sticky papers. Għax meta jkun hemm paragraf li vera jinteressan nitfallu sticky paper minn daw iż-żar. U kultant iskanta niftaħ il-ktieb u ngħid bum emmi. Qed issemmi l-ktieb kemm hu rigal sabiħ ktieb. Ma. Jiena li għal-isbaħ rigali mal-kotba u sfortunatament kemm m'għadniex nemmnu fihom dak l-affarijiet. Again, tur ta' social media xħadetilna il-ħin kollu, għaljenati. Ktieb sabiħ u l-ktieb. Għal-ħares nibdew nitkellmu fuq għadik, xabat ma neqfux. Sfortunatament jien naqra ħafna. Ħafna ġifieri, jiena naqra ġifieri. Sfortunatament hekk kont ħanibda, sfortunatament reċenti ma tantx ikolli ċans li kelli qabel naqra. Għax nispiċċa mix-xogħol, niġi hawnhekk il-biċċa kbira, meta ma jkollix podcast jew ma jkollix xi ħaġa oħra, ikolli xi ħaġa oħra. Ġifieri dejjem ikun hemm ma ħin għall-qari jiena nipprova nagħmlu kważi kuljum. Importanti. Again, importanti, ma jfirx qed tagħmel xi ħaġa ħażina ma taqrax kuljum, però il-qarwa fuel. U il-moħħ hemmhekk jagħlaq meta. Diment li qed taqra dak illi vera jinteressak.
Dejjem, ma tistax. Stax taqbad ktieb minn fuq l-iskaffa u tħanaqra. Dejjem, issa sija film, sija ktieb, sija passatemp. Jekk dik xi ħaġa mhix lek qed It's not intriguing, jekk mhux qed tikellem. You know, tivvibra, ismana, tivvibra. Tivvibra. X'aħna sorsi ta' enerġija, again, aħna sorsi ta' sewwa. Qed induna, kull darba qegħdin nitkellmu qegħdin naqgħu l-istess erba' affarijiet. And there's a constant flow. M'hemm xejn kwadru, m'hemm xejn tont. Ekku, vera. Ekku, l-bniedem ifhimni, l-bniedem huwa ruħ. Huwa ruħ qed ikollu esperjenza umana ġo ġisem. U r-ruħ x'inhi? Hija fluid, enerġija. Enerġija, again, ħanerġgħu mmorru kif bdejna. Meta nkun ħdej persuna, meta nkun ħdej persuna oħra, meta nkun ħdej persuna. Kemm inħossni tajba, qattajt kwarta ħdejha. Madonna għandi ftit intir bil-fer, u batta kwarta ħdej persuna oħra. Dak it-toqol, issa ħadd qiegħed jixorbok hekk like, enerġija. U meta ħanitkellem għalija personalment. Ġilt għajt ma' nies li ituni dawk il-feelings ngħidilhom jiena li. Ta' toqol. No, jibda jiġani dari. Jiena I'm not afraid to burn bridges ġifieri. Xej. Ek suppost nagħmlu. Naqta, ġifieri jien pereżempju lis naf li forsi di ħajkun hemm minn Ajan friend minn Facebook, per eżempju. Ajan friend. Ijwa, ta' Immek suppost namlu. Jena ma nħallil ħadd. Ħanerġgħu nirrepetu, ħanaċċennawa. Kit. Jekk ma taqtax, u taqta' a clean cut. Għana, għalfejn ngħidu għandna bżonn il-boundaries fil-ħajja. Jena nirrispetta. Għax jekk inti tħalli tieqa naqra żgħira mbexxa, iż-żiffa xorta se tidħol. Tittalaqati għal kollox. Taqta'. Mux bħazen, kindness starts within. Dik l-iktar ħaġa importanti, jena l-ewwel ma nagħmel dik li tissejjaħ self-preservation. Eżatt, proset. U mhux egoizmu. Anke l-psikoterapeuti ta' jemnu fiha. Mela, go. Mhux b'egoizmu ngħidha, ġifieri mhux qed nitkellem qed inkun egoist. Ma jiena l-ewwel ma naħseb huwa fija. Ek suppost. Fija naħseb l-ewwel, ġifieri jiena niċċelebra l-birthday tiegħi, jiena hija xi ħaġa importantissima. Jiena niċċelebra mhux minn dejjem hekk kont. Ma jiena niċċelebra l-birthday tiegħi għaliex għax jiena ma nistax jiena inħobb lilek jekk jiena ma nħobbx lili nnifsi, ma nistax nirrispetta lilek jekk ma nibdiex l-ewwel minn innifsi. You cannot drink from an empty cup. Proset, dik il-kalma kont se ngħidlek, u fil-fatt ħafna nies are running on zero, u għalhekk għandna ħafna nies sajjedin, għandna ħafna nies il-lesti jixorbu l-enerġija ta' ħaddieħor. Għalfejn, għax huma stess laqas qed jaħsbu fiha minn fushom l-ewwel. U sfortunatament jew fortunatament, meta ngħidu l-kalma selfish, għandna ħabta nassoċjawha ma' Emil ħażin. Li tkun selfish taħseb fik innifsek l-ewwel, ma tista' tagħti dak li m'għandekx. Issa, sija rispett, sija mħabba, sija min jiena qatt ma jista' jtik dak li m'għandux u jiena dik tallimta minn affarijiet personali. Ġifieri konna mill-anka lili nnifsi. Taf kif? X'għan iddeq ngħid, kont impoġġi ħafna nies qabli u realizzajt illi inklużi nies viċin tiegħi. Realizzajt li kont persuna dispensabbli. Mela lejna dispensabbli. Qed nitgħallem da qegħdin jgħallmu li hija ħaġa ħażina li ma poġġix lili nnifsi l-ewwel. Sew l-ġurnattiva l-ewwel jiena. Fuq l-ajroplan meta jkun hemm emerġenza. Xejdulek? Help yourself first. L-ewwel before help others. Eżatt. U din mhix egoizmu, again, da mhuwiex egoizmu. It's drill. U meta ngħid hekk jien lest li nidħol fin-nar. Jien lest li nidħol fin-nar għat ta' tesa l-għandi, kuntent ninħaraq jien u nsalva 3 ta' testi għaj tajli mela kif qed titkellem hekk. Aħseb fik innifsek, mhux dik il-kwistjoni, imma jekk jiena ma nieħux ħsieb in-nifs, ma nieħux ħsieb in-nifs l-ewwel, kif ħajkolli enerġija u poter u saħħa u mental clarity biex jiena nkun nista' ngħin il-ħaddieħor. Again, that's why so many people are running on zero u kollettivament u ma nistawx
ma nammettuwiex, u minn ma jammettijiex għax għajder in denial, jew għax mhux komdi affaċċja r-realtà. Fl-istorja tal-bniedem qegħdin nesperjenzaw enerġija kollettiva għajjena. Kulħadd jixrob minn kulħadd. Għalhekk mbagħad meta persuna tkun pożittiva, jara di kif inhi pożittiva, like issa kważi niskantaw għax persuna hija pożittiva. Ċiġri anka li di, like kemm darba kif inhi sirk tibqa' daqshekk pożittiva. Żgur mhux għax nimxi fejn jimxu n-nies. Biex hekk I was forged in fire. Sewwa. Ġifieri. Biex tasal fejn tkun tittgħaddi l-ħajja. Tagħmel dak li mhux qed jagħmel ħadd ieħor. Il-ħajja hija bħal lotus, il-lotus titweled ġottajn. Thank you. Taħseb illi qed tmut. Titla lej id-dawl u mbagħad tiġi fjura bellezza. Għalhekk qiegħda hemm u qiegħda fejn tiftaħ lit. Sewwa. Mela ħankellmek fuq it-tatus għax hija xi ħaġa li għad għandi podcast ma' tattoo artist jien. Interessanti. It-tatus tiegħek. Sewwa. Għalik ifissru xi ħaġa jew ma ġast ħanitkellem għalija bħali decoration. Jiena pereżempju ħanitkellem għalija, jiena ftit waħdiet għandi tatus li ngħid isma' dina għamilt taxt fis-serek. Ifakru nifxi ħaġa, ħanajdlek. Kolunkwe tatuja hija sabiħa l-fejn tatuja biċċa arti u bħalma dejjem ngħid u ħanaċċenna hawnhekk ħalli tinsema kullum kien dejjem nemmen illi hija l-unika ħaġa li inti se ġorra miegħek anke fil-ħofra meta tmut. L-unika ħaġa. Kolunkwe ħaġa ta' valur li għandek dik se tibqa' u se jgawdiha ħadd ieħor warajk. Biċċa tatu se tinżel miegħek u se tittiekel miegħek. Fil-kassija jeħe kull biċċa tatu li għandi u jiena miksija. Għadda ngħidha mhux biex niftaħar u kull biċċa li u kull għandek saqajk ukoll u darek u inti. Dari u kull biċċa li għadha bajda xi darba se tintela. Sewwa għalfej għax fil-perkors tal-ħajja dejjem qed inżid biċċa li tissinifika xi ħaġa, ġifieri ħanwisbek li kull biċċa tatu fiha sinifikat. All right. Għalija, ma jfissirx li qiegħda ngħid li t-tatus l-oħra li ma fihom sinifikat mhumiex tajbin, jew m'għandhomx valur, għax il-fatt li bniedem wasal iddeċieda poġġa xi ħaġa permanenti fuq ġismu u kien kapaċi jikkommetti li jpoġġi għal dak l-ġieħal tul ta' ħin qed turi kemm huwa bniedem valoruż. Huwa importanti l-ġieħ għalik waqt it-tatu? Iva. Onisħajlek tejli, kam inti kattiva miegħek in-nifs. Naf il-risposta x'ħad tkun. Sewwa. L-ġieħ ta' tatu huwa ġieħ li ħadħossu dak il-ħin se jħalli marka vera sabiħa. L-unika ġieħ illi mhux se jħalli scars skuri, mhux se jħalli scars illi minnhom titgħallem wara bi żvantaġġ. Sewwa. Fil-fatt ħanajt il-verità kombinazzjoni jara għal ta' xar snin issa li ġismi huwa moti fil-kolur. Mhux dejjem kontek taf kif. Ġrat xi ħaġa f'ħajti li ħajti ovvjament inbidlet u hemmhekk esperjenzajt kuntentizza enormi fejn literalment ġejt intaċ mejn nifsi. Jiena m'għandi l-ebda mistħija u biża nammetti li jiena mara transgender għalkemm ħafna nies jaqbżu għajdejhom meta ngħidilhom jiena mara transgender li kif jista' jkun ma tidirx għax inti ma tiffitja fl-ebda kriterja ta' kif ħafna nies jafu mara transgender. Again, minix qiegħda ngħid illi mara transgender li tidher differenti minni hija ħażina jew jiena tajba għalfejn m'għandix biża niċċelebra lil innifsi b'mod differenti, again, għax jiena persuna rebelluża, però wara li jiena irranġajt li l-nifsi, ġifri għamilt l-operazzjoni l-kbira, ġifri nħares fajnej kulħadd u ngħid li iva jiena mara kompluta, ma fiġix li mara li m'għamlitx operazzjoni mhijiex mara kompluta, ma jiena ħassejt li biex jiena ħossni f'paċi miegħi innifsi irid ikolli kollox komplut, jiena bħala Liz
niċċelebra anka lin-nisa l-oħra li ħassew li ma kellhomx għalfejn il-proċessi kompluh, dak huma daqsi ħaqhom il-fatt jiġu ċelebrati, però once li jom bat l-estate, iddeċidejt li rrid tiddekora l-ġisem barti li tiċċelebra dak kollu li għaddejt minnu. Sewwa. Biħadi. U niftakar bdejt l-ewwel bdiliet. Ġifieri inti it-tatus tiegħek huwa tranzizzjoni tiegħek. Kollha jitkellmu fuq l-istorja li kelli ngħaddi minnha. Beċ. Sewwa. Kull fjura għandha sinifikat, kull fjura tiċċelebra parti mill-karattru tiegħi. Il-fjuri ma mażolin għalfej dik il-fjura f'dak it-tali post. Niftakar l-artist edha ngħidlu l-istorja qed jifhimni, m'hemm stenciling, kollox sar freehand, kollox sar literalment impossibbli. Edha jpinġi laqas biss saqsini toġobni xewle għax hu femni u pinġa. U ma nħoss il-ġurnata meta nħarri fil-fatt jena mhux ħaniddeq ngħid, kit ħafna nies jiskantaw u kważi jitkażaw kif jiena ma mmux ġurnata waħda baħar fix-xemx għalfej għax jiena devota li dik it-tatu rrida tidher daqs li kieku saret fl-ewwel ġurnata. Jiena fix-xemx ma mmux biex nibżalja. Illum il-ġurnata sirt nerħi naqra żgħir iktar, ġifieri noħroġ għamil naqra żgħira, sunblock ingawdija, again għalfejn għax jiena devota lej it-tattoo culture, li ħsieba ta' kif rid nippreservahha għalkemm again se ngħix, però iva kull biċċa tattoo tiddeskrivi il-biċċa tiegħi, di titkellem ħafna fuq il-karattru tiegħi, di titkellem fuq il-fatt li twellit mod evolvejt koj li titla' korrent. Għandek il-koj ċelesti u roza u bajda li mal-kuluri tan-nies transgender, timbidel ovvjament turi. Sewwa fuq il-nofsek u nofsek, għax ovvjament insiex inti fil-proċess għandek biċċitek u biċċitek, sama fl-aħħar saret dragun, sewwa sirt il-persuna li ma konċ naf li t-tatus tiegħek ifissru hekk. Imma l-fej, għax l-intelligenza ġolek tistaqsi għal ħafna nies kemm għandek tatus biħu kemm il-darba ġifieri. Kostantement nisma'. U t-tatus tiegħek kif inħobbhom jien. Ġifieri jien nħobb it-tatus hekk biċċa kbira, ġifieri kompluta ta' pezzerija. Jien hekk inħobbhom ukoll hemm ċerta kontinwità li like tipo ma tax fejn bdiet u ma tax fejn spiċċat. Ġifieri it-tatus, l-ispiritwalità, l-ewwel saqsejtni kif spiċċajt inti bniedma spiritwali. Hawnhekk nista' niftaħ naqra iktar. Wara l-operazzjoni intqajt ma' diffikultajiet, ġifieri l-operazzjoni ma kienitx a walk in the park, bħalma ħafna jistgħu jimmaġinaw hemm ċerti operazzjonijiet li jirnexxu vera malajr vera kif taqbad tgħid. Hija xi ħaġa li kieku kelli nerġa' nagħmilha ħa nerġa' nagħmilha. Laqqas biss naħsebha darbtej. Ma kienet kien proċess diffiċli ħafna taf kif awtomatikalment inti tingħata li fil-ħajja meta inti qed tgħaddi minn affarijiet diffiċli qed isir naqra iktar spiritwali. Taċċetta tbatija u tibdilha xi ħaġa sabiħa. Transmutation. Mhux għax jiena sadomasochistika ma nażilx il-imbagħad, jien ma x'tagħmel. Batija sfortunatament hija parti mill-ħajja wkoll. Eżatt, issa jew taċċetta ħajja toqgħod timbut tagħha. Meta għatlek tat-tatus if you enjoy the pain. Iva, le, qatt m'emment li biex tagħmel tatu. Sapporti tagħmel sitt imma ma tagħmilx l-oppju, no, hija part of the fun. Di tal-oppju għal tatu qatt ma fimta jiena. Le għasjien. Qed inneħħi l-ghost. Nixtieq li ma weġġax. Nixtieq li ma weġġax daqshekk. Fimtax kien hemm partijiet ta' ġismi pereżempju jinnaf fuq is-swaba l-rajt. Swaba meta għaddejja b'din il-biċċa u l-wara tarkob ġejja jawon. Mhux ovvja li baċej. Sa ġejja naħa l-oħra wkoll.
il-wiċċ ta' saqajja ta' Iva, l-aktar sedbati. Allora, isimma qed titkellem, isimma qed titkellem. Ħatħalli l-biża twaqfek? No. Grazzi. Żgur li le. U jiena l-istess, ġifieri meta ħafna nisejdu li pereżempju b'sajt, mhux ovvja li b'sajt jiena dejjem mint, jiena dejjem xi ħaġa oħra. Happiness is on the other side of fear. Dejjem. Okay? Ġifieri le m'għandix u nistennik tistaqsini iktar affarijiet jekk inti kontu tistaqsi. Jien anka tal-familja kemm darba beżżawni biex ma nitkellimx fuq l-istorja tiegħi għalfej għax hemm barra ma tax min ħabbok, hemm barra ma tax min jobodok, minn xi xeba, minn xi mhux għandi ngħix fil-biża'. No. Wara kollox jiena ma tlabx għaliha din il-ħajja. Mhux hekk. Again, spiritualità. Li qiegħda Inti taw karozza illi ma kienitx tiegħek. Sewwa? Xaħna fil-verità, kif ħanerġa' ngħid, di karozza. Proset. Tawni forma li literalment jiena qatt ma stajt moħħi u ġismi ma kellhom l-ebda konnessjoni. Assolutament. U mhux li ma kosa finsuq din il-karozza, tal-li ma rridtix din il-karozza, literalment irriġettaj din il-karozza. I mean, immaġinak inti Kit. Ħanda wara fuq di. Statura fizika ta' raġel. Again, il-binarju ma' raġel jew mara. Timmaġinak kif inti. Imma moħħok jaħseb mod ieħor. Qatt immaġinajta dik. Immaġinajta ħafna da. Vera? Ma dak għax inti intelligenti, għax għandek moħħok miftuħ. Interessanti di qed tara l-ewwel ħanajdlek il-verità f'wiċċek l-ewwel persuna li tweġiba tiegħek differenti għax ħafna drabi nies jgħidu li tant jiena straightforward, tant ġismi mexa ma' moħħi. Le, ara, ġieli ngħid. Jien per eżempju fejn tidħol sessualità, ġifieri, nibda ngħid jien ma nimmaġinax per eżempju jiena mara. Jien ma nimmaġinaħiex. Ġifieri tant jiena maskili, tant jiena ma nistax nimmaġinani kieku jiena ġejt mara. No, unconceivable ġifieri, ma nistax nifhimha. Proset. Però ġieli tgħaddilhom ir-rasi u ngħid issa kieku jiena ġejt ġisem ta' mara. Jien min. X'nagħmel? Jien bħalek kon nagħmel. Żgur. Għax jien ma nistax nimmaġina jiena. Kif ħanqbad ngħidilek? Jiena pereżempju fejn tidħol jien ngħid l-ispirtu. Ngħid l-ispirtu warajt m'għandux sess, m'għandux sess, proset, mawx għalik. Ngħid li m'għandu imma once li it embodies a physical body, jiġifieri u hemm il-moħħ. U hemm il-moħħ. Sewwa? U mbagħad hemmhekk differenti. Proset. Sewwa? Proset. Però Edha nħobb li tara. Nifhimhom jiġifieri pereżempju jiena li naf lejlek, jien lejlek nifhmek għax jiena lejlek nafek. U dejjem ngħid il-femminilità fik tispara. Għana prettak tajda li nisa imwildin nisa li mhumiex femminili daqs kemm inti. Qed tismak titkellem. Fimt? Tismak titkellem. U napprezzak tgħidha. Di ġrat anka lili f'nies oħra, jiġifieri da biex jiena wasal tal-perkorsu fl-aħħar wasal biex nagħmel l-operazzjoni l-kbira biex nibdel anke l-partijiet ġenitali tiegħi li m'għandi l-ebda mistħija nammetti pubblikament. Sewwa, ikollok bżonn tiġi ċertifikata biex inti tasal l-operazzjoni. U niftakar, tabib partikolari jgħidli li meta ċempilt li jiena biex nagħmel appuntament miegħu, da ma kienx jafni, Dr. Charles, nsellimlu minnaw, għalli arani kif ġejt libes biex nintaqa' miegħek jien illum. U fqajt nitħajjina, jiena mort, ġifieri libsa slacks, crop top, kont għadni minix ġifieri operata għal kollox, relaxed, kont għaddi ġam il-ġim.
Għalli kif ġejt li, għalli għax fuq il-telefon tant imbottajt enerġija femminili li għat nistenna li diħla ximmara tipo l-esta mamula minn fuq. Siswina, rilek, kif għattarawni ġivri, again, dwifer barranin madnix, namel kont madnix, make-up mill-inqas, again, minix għedan id-diskrimina l-nisa, laqas il-nisa l-oħra transgender li għamlu daw l-affarijiet biex jiċċelebraw irwiħom għaxina l-kelma li naċċetta dik ma nużaħħiex, nerġa' ngħidha, niċċelebraw lil xurxin kemm jisbaħ. Sewwa inħossi li tant inħossni tajba u komda ġo ġismi jissa kif jiena, ma ġibża l-affarijiet periferali l-oħra biex noqgħod nuri li jiena mara għalfej, għax enerġija tiegħi titkellem qabel ma niftaħ ħalqi. B'xej, esaġerata. Sorry. Esaġerata, inti ħanajlek, inti l-femminilità, kif you radiate it. Thank you. X'qegħdin ngħidu għaw bejni. Ġifri inti, alright, inti għandek individualità, x'inti għandek individualità, jena tipo, meta narak anki tatus u xarek imqaxxar. You intrigued me meta rajtek l-ewwel darba kont ngħid. Napprezza. U jalla kull min ħossu intrigat. Javviċinani u jkellimni għax ħafna nies joqogħdu lura. Ma jena dejjem kont narak bil-headphones, so. Kont nsellimlek, kont nsellimlek. Prosi. Ma mbagħad meta sirt nafek għat istja eżatt kif pinġejtek kont. Istra? Eżatt kif pinġejtek kont. Għatġanni namira kif. Minar ma kont naf l-inti persuna spirituali u jekk mill-ewwel indunajta fik. Hija importanti kiet illi bħala nies, bħala umani ma nibżawx nesperjenzaw lilna nfusna kif aħna. Sfortunatament, u dawna ma kaxxi li kelli nkisser jiena, orrajt fil-modi kif trabbejt, fl-iskejjel, ħafna ħbib li kelli, li warbuni, li u min irid iwarrabni jista' jwarrabni, u min irid iċċelebrani jista' jiċċelebrani. Bullying ukoll. Ħafna bullying. Qatt ma bżajt naċċetta l-enerġija tiegħi. Kien hemm diffikultajiet kbar, kienu ħafna biża'. Ħafna nies jistaqsuni pereżempju ma bżajt, pereżempju li ħadd għaddi minna li ħadd mut fuq dik il-mejda, meta ħadd tiġi operata, iva kit, ħanajt il-verità u ħanajda b'mod pubbliku u nispera li kull min ħajsmaħħa din il-biċċa tispiraħ biex da kolli li jibża minnu jelbu. Kien hemm mument dakinhar tal-operazzjoni, kien vera mument rudimentarju. Ftakar l-aħħar persona li kellimt kienet hija, u ftit wara ġalluk titfi l-fawn inti. Għalfej biex ħadd qabel jidħol it-tabib u inti tiffirma l-konsens. Ma jista' jinfluwenza. Jojdawrek u jinfluwenza. Niftakar hija dak il-ħin għalli Liz għalli tidher li marqax tal-lejl inti kien l-aħħar lejl u naħlif li marqax minuta bil-biża li kelli. Bżajt, għax maħi beda jgħid illi da ħajkun l-aħħar lejl. Ħajkun l-aħħar lejl. Għax bżajt illi? Għax bżajt illi ħammut. Ovvja. U ġejt insema r-realtà li kont naffaċċja dakinhar tal-operazzjoni biex ovvjament inkun kuntenta għax ma kontx kuntenta. Qabel. Jidħol il-kirurgu jekk immissu hemm ħanamlu hekk dik il-vina, dik l-arterja, dak in-nerv, u inti moħħok u dak ħatajt. Moħħhom ġifieri dawn. Dak il-ħin qabel ma tidħol għall-operazzjoni. U jiena u jiena se niffirma dan kollu. F'daqqa waħda xi ħaġa tnebbaħni. Taf xi realizzajt? Komda mmut mara li provat tgħaddi mill-mezzi kollha biex fl-aħħar tkun kuntenta u tmut mara fuq dik il-mejda mill-inkompli ngħix sa fejn ħanejx imdejqa u ndannata. Għal-menu għalija
Fil-fatt mhux ħaniddejaq ngħid kien hemm ċerti diffikultajiet wara l-operazzjoni, laki li jana famsil ħier u kuntenta. Ngħidha mid-darba welf, pero the realization of the dangers I was facing, when I was being wheeled in the bed and all into theater, u nara ċerti affarijiet, like l-essi l-operazzjoni tiegħi dak il-ħin, like, it's happening. Fil-fatt, ħanajt il-verità, anka biex ħadni l-loppju, like, tant isnibdejt niprofa nġilet il-loppju, ma nesċilux il-loppju ħodni inizjalment. Niftakar il-tabib, provajtin il-loppju minn din li, ovvjament ma konċ għadni impinġija, jgħaj li Eliza, għax l-Ingilterra saret l-operazzjoni, Eliza, we broke a vein on this arm, we are going to try on the other arm. If we don't find a vein on the other arm, we have to shelve the surgery. And I was like, jew issa jew xej. Ma niftakarx iktar, ġifieri like tipo. Però ġifieri jekk issaqsini, jekk nġux ngħaddi minna iva. Li xi kuntent itsali għandi llum, nawgura li l-kull min qed jgħix li jħossa. U minn hemmhekk tiġi il-paċi, l-ispiritwalità, fejn tibda tirrealizza li fil-verità fil-ħajja il-materjali li kelli qabel u li għandi mhux qrib il-fatt li kont lesta naċċetta li l-nifsi u l-enerġija li kelli biex niċċelebra li l-nifsi, li kulħadd ħaqgħu jiċċelebra li l-nifsu. U jekk inti joħsona tixtieq tirqa' għamilha. Jekk ma nafx, da kollu li tibżaw minnu fil-ħajja għaddu minnu. Illa lix dak li tibżaw minnu qiegħed biex jiċċellinġjak qed jgħalmek. Jekk inti ħadd teħel fil-biża ħadd tirrealizza il-ħajja għaddi żmien u ħadd teħel f'rigrett. Everything you ever ħajja waħda ħanejsu. On the other side of it. Eżatt, tifhimni. Sewa feel the fear and do it anyway. Dak il-ktieb, fil-fatt dak huwa l-ktieb. Feel the fear li jiena, all right, dak huwa l-ktieb li jiena qrajt diġà 6 darbiet, u kull darba li naqrah, kull darba nirrealizza li missejt biċċa minnu, feel the fear, do it anyway. U mhux qed nipprova nkun profetika, ninnota li anke persona li fil-ħajja tipprova taqtalek qalbek, għaxem l-element tal-biza at the back of their mind. Allora x'qatnam, il-biza hija enerġija wkoll ta'. Hija l-ikbar l-ikbar enerġija ta' l-bniedem jamitjaw il-biza għax ma tistax tikkontrolla. Fakkartni fi speech ta' Steve Harvey. Kemm sabiħa dik l-speech meta jgħidulhom tal-paraxut. Ma jekk ta' qed ngħidha metaforikament ta' jekk ma taqbis ma tkunx taf hekk xejn fetaħlek il-paraxut. Imminti temmen u tafda li dak il-paraxut se jinfetaħ. B'xi darba oħra jinfetaħ ejwa. All right. No risk, no glory. Again, di oħra. No risk, no glory. I mean, ma nafx jiena kif nistgħu għalhekk imbagħad nerġa' lura jiena. Għad-domanda inizjali tiegħek meta inti saqsejti kif sir bniedma spiritwali, għal-knis jena mara midimba, mara li bdilt kollox, bdilt istatura maċċettajt, mux maċċettajt ġismi, ħalli għali issa bdejna naċċettaj wek u bdejna naċċettaj, di oħra per eżempju, ta' drittijiet, u għax drittijiet ta' drittijiet di. Għatma nistani fimmajna, kif bniedem jiġi għajlek intik drittijiet, sten nafti. Drittijiet mux inti. Id-dritt twilet miħaj. U jimut miħaj. Id-dritt ħadu li bniedem għax evvinta set li ġiet bniedem li ġerlu li din l-istrata hija ħażina u dik l-istrata hija tajba, U qegħdin nipprovaw in-normali intuħ definizzjoni. Allora x'għamel il-bniedem? Ħadd id-drittijiet ta' u poġġejt naqra drittijiet ta' le, ħadd ma twilet mingħajr drittijiet, ħadd ma ta' drittijiet lil ħadd. Eżistew il-liġijiet. Eżatt. Saru l-liġijiet. Ħalli, nidru naqra sbieħ minn hawn u naqra koroħ minn
U jisna ċerti nispoġġejnjom f'keffa naqra iktar baxxa, ħalli nollu oħrajn, u mbaxxu oħrajn. Le, jiena bħala bniedma tkejkna fraction mill-univers, qatra waħda, Alla jaħfir l-azzija li rabbietni, dejjem kienet tal-limili dik, meta t-Ottubru li għadda. Kienet bniedma kbira. U jiena nemmen il-karattru tagħha ħatta xi rabbietni. Kienet tagħmilli isma' minni binti wiċċek dejjem il-fuq u tniżlu qatt l-isfel wiċċek dejjem il-fuq. Għax il-fatt li qed tiġaluk tħares l-isfel għax appuntu hemm xi ħaġa li ma jridux tara. Kien hemm film. Xi sentejn tliet Don't Look Up. Don't Look Up. Kemm hu tajb dak il-film. Ħafna. Ġifieri nista' ma nifuq nitkellem fuq dawn l-affarijiet u kollha relatati mal-enerġija u mal-ispiritwalità. Okay? Anke meta jaqgħu pereżempju fuq dieta taqbilx mal-gay pride u taqbilx mal-gay pride. Jien xi importani. Jien ngħid illi il-gay pride qatt ma missa saret. Għax qatt ma kien hemm bżonna. Għax bla sens. Proset, aħna qegħdin ismak qed titkellem. Jiena ssir il-gay pride u ma ssirx il-gay pride ma jimportanix. Titkellem inti qed tmur għal qabel mal-bnedmin għax dawra kollox il-bnedmin ħolqu l-forum. U mhux hekk. F'ħolqu n-normalità. X'inhu normali. Qed tismak titkellem. Ġifieri, inti bi klimek qed tmur għal qabel mal-bniedem iddeċida li dak huwa tajjeb, dak huwa ħażin, dak m'hawnx, emnuni ma nistaqat nifhem x'seta' u xi dritt għandi jien. Ħa nitkellem għalija bħala liż. U ħadd ieħor. U ħadd ieħor. Meta fil-verità tgħix darba u nemmen li kull bniedem qiegħed jagħmel l-almu tiegħu biex din id-darba jgħixha sew. Nirrifjuta li nemmen li hawn nies iridu jkunu ħżiena għax Għaw min għażel li jkun ħażin nemmen jien. Għaw min għażel li jkun ħażin anka minħabba ċerti esperjenzi li għadda minnhom però ma fetaħx moħħu biex jaċċetta li hu frott tal-esperjenzi l-ħżiena eżatt hemmhekk tiġi l-għażla li qed issemmi inti. Għax li mbagħad inkun aware tal-affarijiet ħżiena li għaddejt minnhom u nagħmel ħilti biex ninbidel il-għażla tiegħi. Il-għażla tiegħek. U dik hija l-għażla li nkun persuna ħażina. U l-ewwel għażla tiddetermina l-futur tiegħek, ta'? Daqshekk. Għax inti kif tagħmel l-ewwel għażla it's a domino effect. Not choosing is a choice. It's a choice, ekku. Daqshekk, ġifieri li ma noqgħodux kemm tintaqa' ma' nies. U hemmhekk hija it's proof of the law of attraction. Eżatt. Għax inti kif tagħmel l-ewwel għażla, l-univers ħajbqa' jilaqgħak. It conspires in your favor. Eżatt. It conspires in your favor. Speak it out. And it's given. Eżatt. Daqshekk, għax dak li ħadd titlob ħadd irċievi. Però inti tiddawwar l-affarijiet biex jaħdmu. Min bil-qiegħda ma tagħmel xejn. Le, bil-qiegħda. Alright, min bil-qiegħda ma tagħmel xejn. Għalhekk jiena tifqali moħħi. Di l-idea ta' xi tridni nagħmel? Xi dak tagħmel? Kemm nisimgħuha di? Mela. U ċerti nies termen ma jridux, ġifieri. Il-ħajja hija hekk, il-ħajja hija set ta' għażliet kull sekonda li nagħmlu. Proset, kull jum. Jiena nista' nagħżel inqomm mal-alarm fil-5 ta' filgħodu, jorqod sa' disa xogħol bibi, ma mhux ix-xogħol. Dik għażla. Però mbagħad se jiġri għall-għażla hemm riperkussjoni. Dejjem. U l-kuntentizza hija l-istess. Dejjem. Jew se nagħżel li se nimxi bid-diffikultajiet kollha li se nintaqa' magħhom biex nkun ferħana. Il-kuntentizza hija għażla ma tiġix hekk ta'. U mhux se nkun profetika jiena f'ħajti tant batejt issa u bħalma bata kulħadd, bħalma batejt inti. Għax di oħra, għandna ħabta nisimgħu xi ħadd żemm l-affarijiet tiegħu
U inti ħdejja, kemm il-darba smajta, jisni kważi have to minimize your pain to make mine look bigger. U jina ta' żmien tal-limt ħaġa, ħan nisimak. Ħan valida dak li għaddejt minnu, għax inġarrejtu. Inġarrejtu. U kulħadd jiflaħ il-wej tiegħu. Għaw minn taqa' d-dinja u jħallija taqa', u minn taqa' labra u sawqat id-dinja. Eżatt. Fimt? Per eżempju, jina f'nies ġifieri li jiġri daw, happy go lucky. Viva. U mbagħad hemm nies li ma jkollhomx biex jinkwetaw u jivvintaw l-inkwiet għax tantu ma mdorrijin fl-inkwiet illi jiridu xi ħaġa bil-fors biex għax umu fil-ħodu kif m'għandix fuq xiex tinkwieta, ħan ivvintaħ l-inkwiet. Ikolli ngħidha bl-Ingliż jiddispjaċini għall-benefiċċju sfortunatament in moħħi jaħseb bl-Ingliż ħafna drabi jkolli nitlef għall-Ingliż. I call those people, they find a problem in every solution. Eżatt, diki. And it's like, Madonna Santisma. Iġi għandi nis qribi, dak it-tip, u sfortunatament jidrejnjaw kmen. U inti bxolok, għara kemm tiltaqa' ma' nies. Qed tifhimni. U għax naħseb bħala hairdresser, bħala barbier, bħala tattoo artist. Kull darba qegħdin nisimgħu nassorbu. Spiżjara x'qed nipprova niftakar. Qegħdin immissu. Kollu qed tassorbi l-enerġija ta' ħaddieħor. Qed tisma' dak diħel ġemok, ma meta inti qed tmiss literalment tmiss l-enerġija. Plugged in, no. Alright, ġiviri, minnakum darba, mux ħarġa ngħid, immur id-dar fil-axja, is-sibtijiet, ma nipjana xarbi, because I need to detox totalment shower, u ġili anka jkolli pjanijiet, u kam darba jkolli ħbib, la ma jifmu wirġi, kelli jek jkolli pjan, u ma nimxiex mal-pjan, ma nistax, l-enerġija tijaj tkun switchat, li ma kustan kompli għalfej, għax l-enerġija tijaj tiġi depleted. Jiena bħala persuna, mux biex niftaħar, ma biex niftaħar, nirġa ngħid, ħadd m'għandu biex jiftaħar. Nipprova kemm jista' jkun anka ġo salon nagħti iktar mill-qiegħda nirċievi. So, if a customer is paying me X amount of money, I try to give over and above, għax jiena nemmen mhux fis-servizz imma fl-esperjenza. Esperjenza sħiħa u mhux hekk. All right, hemmhekk inti tispikka f'dak li qed toffri, għax-xogħol tajjeb kulħadd kapaċi jagħmlu. Il-ġurnata qegħdin ngħixu f'dinja ta' kompetizzjoni, cutthroat literalment. All right, so ninvesti allura iktar u iktar għada pitada, l-enerġija. Pero jiena di tal-problem nibni solution again, qatt ma fimta, mhux qiegħda niġġudika. Pero u provost, don't try to rub your negativity onto other people, għax tikun bat hija sfortuna. Etturi li inti ħajtek id-deċieti taqafsaw, u ma tikbirx, ma tevolvix. Aħna il-limiti tagħna ma jeżistux, il-limiti tagħna huma dawk li npoġġu fil-finanza. Eżatt, dawk huma l-limiti. There are no limits. Il-limiti dak li tagħmel int stess. Daqshekk, there are no limits. U dak li tgħallimna xi kultant irridu we unlearn what we learn. Ija. Rrid ikollok il-bajt. Ija. Taċċetta li dak li tallimt huwa ħażin, ħadd itallem il-ġdid. Ija. Tinsa kollox, format. Għadni s'issa nagħmilha kuljum ġifieri. You have to reinvent yourself. Dejjem tevolvi. Ta' sek, għax teħel. Once li inti taqbad fuq xi ħaġa temmen fiha u ma tibdilx femtek u ma tipprovax tifhem, mela inti jarġajt waqajt f'dik li tissejjaħ dogma. Dogma hija reliġjon. Awtomatikament inti arġajt inalaq ġol kaxxa. Tinnota li sfortunatament hawnhekk bleb ta' ħdura u bleb ta' sens ta' disprezz. ċerti nies li jaħħlu ma' reliġjon, dejjem waħlin. Dispeċini ngħid, di l-istruttura. Il-ħajja mhijiex iddisinjata biex tiġi mejxa fi struttura. Fluidità, spiritualità. Termini kollha li qegħdin insemmu ma kollha termini bla forma. Għalfej? Għax wansi li jinti ħatteħel forma, għasek, you're trapped. Għasek. Ekku. Ta'mel sens. ħafna. Taf ma ta'milx imma ekku. ħafna ma ta'mel sens. Sewa. Ekku. Liz, proset. Proset li, like, I mean, like. Thank you ħafna. Thank you tal-li tħoddek fil-mara u kol. Waħdi.
Thank you tal-li toħod li ħsib il-mara u kollu tamil li sabiħa. Dik mawx bħala. Dik mawx bħala, minna u nselmula u dik mawx bħala. Edha ngħidlek il-verita. Festa, jtajt festa. Festa. Pero li t-talamet edha ngħidlek il-verita. Intom it-nej. Wis niċċelebraħħa, vera mara kbira. Iskom ġiex funtani. Kemm nħu pjaċir bija. Nħu pjaċir b'kull min jidħol ġol-ħanut, pero Kerin vera mara kbira. ħafna, vera. Grata wis elejkom. Waħna lejk. Biss lek, grata wis elejkom. Għandi ħafna xiex nkun grata u Dik dejjem. kull min jafnu u seħza li jara dan il-podcast minna u nixtieq nirringrazzjah għal dak kollu li tani f'ħajti minn kemm għal min tani l-uġieħ u anke għal min tani il-kuntentizza. Bravo. Kulħadd jgħalmek xi ħaġa. Dejjem. Grazzi. Kalma grazzi vera sabiħa. Ħafna. Thank you. Proset. Thank you lilkom. Grazzi. Narawkom darbohra.